L-ar ħaġa li tista' tagħmel għal pajjiżek u li tivvota Labour. Din l-opinjoni tal-eks kunsillier Laburista Desmond Zammit Marmara f'artiklu pubblikat minnu fit-Times tal-Ħadd. Dan hekk kif stqar li qatt ma basar li hu bħala persuna attiv fil-Labour sejjer iħeġġeġ lin-nies sabiex ma jivvotawx għall partit tiegħu stess. Desmond Zammit Marmara qal li b'dispjaċina l-pajjiżu il-Gvern tal-Labour qabad triq perikoluża u mhux iħares verament l-interessi tan-nies. U għaldaqstant fi kliemu, issa wasal żmien li dawk kollha li jħobbu lil pajjiżhom isemmaw leħinhom għas-sewwa. L-eks kunsillier Laburista innota li qiegħda bil-ħaq ħasra li gvern immexxi minn Robert Abela spiċċa jmexxi bla pjan u bla direzzjoni. Blola esponenti tal-gvern jispiċċaw akkużati b'reati kriminali fil-qorti, kriżi bla preċedent li tefed dawn ikraħ fuq pajjiżna. Fuq din in-nota Zammit Marmara insista li l-inkjesta maġisterjali tal-Vitals hija opportunità tad-deb sabiex jiġi żgurat futur aħjar għal pajjiżna u nassiguraw li ħadd ma jkun il fuq mill-liġi u niggarantixxu ġustizzja għal kulħadd, is-saltna ta' dritt, governanza tajba u kultura ta' kontabilità fil-ħajja pubblika. U insista li jekk l-elettorat jivvota l-kandidati tal-Labour fl-elezzjonijiet li ġejjin ikun qiegħed jippremja lil min qed jabbuża mill-poter u japprova l-azzjonijiet perikolużi ta' amministrazzjoni Laburista. Fi kliem ieħor Zammit Marmara insista li min se jazzarda jivvota lil kandidati li ħerġin fissem il-Partit Laburista f'Ġunju li ġej, ifisser li se jivvota għal nuqqas ta' trasparenza u responsabilità fil-ħajja pubblika, għal nuqqas ta' governanza tajba u bil-vot tiegħu ikun qed juri disprezz għal saltna ta' dritt.